Ġie konkluż il-ftehim sabiex sa daqsien oħra f'Malta tidħol is-sistema ta' rifużjoni tal-kontenituri tax-xorb fuq skala nazzjonali. Din l-iskema li għaliha hemm allokat investiment ta' 15 miljun euro ser tara li f'5 snin 85% tal-plastik f'pajjiżna jiġi irriċiklat u anke toħloq madwar 60 xogħol ġdid marbut mal-qasam ambjentali u mistenni li jkun madwar 350 magna li fija tkun tista' titfa' l-kontenituri tal-plastik u r-rifużjoni għall-konsumatur se tkun 10 ċentesmi għal kull fliexkun tal-plastik. L-aħħar firmar ta' dan il-ftehim sar propju t-tnejn filgħodu bejn il-Ministeru għall-Ambjent, l-Aġenzija għall-Irkupru tar-Riżorsi u r-Riċiklaġġ u l-BCRS Malta Limited tal-aħħar tiġbor fiha membri varjati mill-oqsma tal-manifattura, importazzjoni u anke diversi ħwienet li wkoll għandhom ir-rwol importanti f'din is-sistema l-ġdida. Iċ-Chairman tal-BCRS Pier Fava spjega kif ser topera din is-sistema u li minna parti li jgawdi l-ambjent jibbenefikaw iċ-ċittadini Maltin wawċin. Issa minn issa l-qoddim għandna ħidma kbira. L-ewwel nett irridu nagħmlu kampanja li ovvjament nagħlmu lin-nies, nedukaw il kulħadd li hemm dawn il-magni issa li inti tista' tmur qiegħed dan il-fliexkun ġo fiha u inti biha tieħu token, tieħu riċevuta tad-deposit li tkun ħallas fuq dak il-fliexkun. Dak id-deposit imbagħad jissarraf ġewwa l-ħwienet li huma abbinati ma' dik il-magna f'dak il-lokalità partikolari. Wara ħidma intensiva dan il-mudell Malti ġie approvat ukoll mill-Kummissjoni Ewropea f'Diċembru li għadda fejn tat l-approvazzjoni tagħha biex jinbena wkoll bini ta' ċentru bid-daqs 4,000 metru kwadru fejn se jsir l-operat ta' riċiklaġġ tal-plastik. Il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia spjega kif din l-iskema mhux biss se jiġi salvagwardjat l-ambjent ta' madwarna fosthom l-ibħra u l-biodiversità, iżda wkoll se nkunu qed niżguraw li Malta tilħaq il-miri Ewropej brabta ma' riċiklaġġ tal-plastik. Investiment ta' 15 miljun euro illi permezz tiegħu se jkunu tinħadmu wkoll madwar 60 persuna f'dak li jissejjaħ green jobs. Dwa pożittiv ħafna, hija parti mill-miri tagħna, mill-istraġija tagħna biex nieħu l-miri internazzjonali ta' riċiklar kif ukoll nimxu lejn id-destinazzjoni li ħadna biex pajjiżna jsir fost l-aqwa fejn jidħol l-ġbir tal-iskart f'pajjiżna. Il-Ministru Farrugia spjega wkoll li l-iskema kienet waħda mill-impenji li Malta ħadet fl-2017 fil-Konferenza tal-Oċeani. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Irkupru tar-Riżorsi u r-Riċiklaġġ l-Inġinier Anthony Rizzo stqar li wattamat li din l-iskema tixpruna l-mod kif il-produtturi u l-konsumaturi jsiru aktar responsabbli bilha li jiġu introdotti skemi simili foqsma oħrajn.